Il-Partit Nazzjonalista flimkien ma' l-Aqda Repubblika fetħu attakk fil-konfront tal-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard dan hekk kif il-Partit Nazzjonalista u l-Aqda Estremista Repubblika f'temp ta' siegħa bagħtu stqarrija separata bl-istess messaġġ attakk fuq il-Ministru Jonathan Attard. L-ewwel kienet l-Aqda Estremista Repubblika li ħarġet stqarrija li qalet li dan huwa attakk tal-Partit Laburista fuq il-ġudikatura. Ftit wara ħarġet stqarrija mill-Partit Nazzjonalista iffirmata mill-kellim il-ġdid għall-Ġustizzja Joe Giglio li semma lill-Ministru Jonathan Attard li skontu attakka lill-membru tal-ġudikatura f'kumment li ta' lil One News brabta mal-applikazzjoni tal-Maġistrat Gabriel Lavella biex issir imħallef. Fil-kumment ma' dan l-istazzjon, il-Ministru Jonathan Attard ma kummentax dwar kandidata speċifika. Magħhom ingħaqad il-fundatur tal-Aqda Repubblika u il-kap de facto tal-Partit Nazzjonalista Carol Aquilina, Robert Aquilina. Fuq Facebook, in-notar tal-Kurja wera solidarjetà mal-Maġistrat Gabriel Lavella minħabba dan is-suppost attakk mill-Ministru Jonathan Attard. Sadan it-tant fi stqarrija l-Partit Laburista qal li fl-ewwel ġurnata b'shadow cabinet ġdid il-Partit Nazzjonalista irid ireġġa' l-allox lura u għadu jaħseb li qiegħed fi żmien li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jażel lil min irid u mingħajr ebda proċess u mingħajr ebda skrutinju. Intqal li l-kliem ta' Għaqda Nazzjonali jidher li ma waslux għand ix-Shadow Minister tal-Ġustizzja li tikompli jimxi ma' narrattiva negattiva u antikwa tal-passat. Intqal li minflok jaqbel mal-Ministru Jonathan Attard li f'konferenza stampa miftuħa l-medja kollha saq li huwa id-dmir tagħna li nipproteġu proċess sensittiv ta' għażla billi inżommuh il-bot mill-kontroversja. Il-Partit Nazzjonalista jipprova jinfluwenza dik l-istess għażla u jippolitiġizza dan il-proċess. Ironikament, il-medja tal-Partit Nazzjonalista għażlet li ma tattendix.